U ta' dispjaċir li l-Qorti Ewropea għad-drittijiet tal-bniedem għatat kundanna fuq pajjiżna minħabba sitwazzjonijiet li seħħew taħt l-amministrazzjoni preċedenti. Fistqarrija l-Ministeru tal-Internu s-Sigurtà Nazzjonali qal li s-sitwazzjoni li wiret il-Gvern fil-każ ta' immigrazzjoni hija waħda diffiċli. Skont l-istess sentenza tal-Qorti Ewropea drittijiet tal-bniedem iż-żewġ immigranti irregolari mis-Somalja inkisrulhom id-drittijiet tagħhom taħt l-amministrazzjoni preċedenti nazzjonalista. Il-Gvern jisħaq li pajjiżna ma jistax ilaħħaq madħul qawwi ta' dawn l-immigranti kollha u għaldaqstant jixtieq li ma jiġux irrepetuti żbalji illi setgħu seħħew fil-passat. L-istqarrija żittajt li l-Gvern ser jibqa' jiġġieled biex pajjiżna ma jibqax waħdu fil-kwistjoni tal-immigrazzjoni regolari u għalhekk qed jara li jwassal il-vuċi tiegħu b'mod qawwi mal-politiċi u l-istituzzjonijiet Ewropej. U għalhekk li l-Gvern Malti jistenna li f'pajjiżna jkun hawn kunsens politiku biex bekk isir sforz nazzjonali dwar din is-sitwazzjoni, partikolarment minn persuni li kienu fil-Gvern u li ħabba fihom u waslet din il-kundanna fuq pajjiżna. Minħabba li l-Gvern qed jitratta dawn il-każijiet ta' ksur ta' drittijiet tal-bniedem bħala seri ħafna fuq pajjiżna, qed ikunu kkunsidrati l-implikazzjonijiet ta' din is-sentenza u t-toroq legali kollha disponibbli għalih.